5 lokalitajiet madwar Malta se jaraw 7 proġetti ta' tisbieħ, tħaddir u żvilupp urban. Dawn il-proġetti li se jieħdu l-forma ta' xogħlijiet estensivi f'żewġ ġonna fil-Mosta, żewġ komplessi sportivi fis-Siġġiewi u ieħor f'Ħall-Qormi, spazju aħdar ġewwa l-Kalkara u ġnien f'Ħattart se jsiru realtà permezz ta' investiment ta' €1,500,000. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes u mis-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat fejn intqal kif dawn il-proġetti se jsiru permezz ta' intervent tal-Fond għall-Iżvilupp tal-Akkomodazzjoni Soċjali u mill-Aġenzija Komunitajiet Malta u Residenza Malta. Il-Ministru Galdes għal kif proġetti bħal dawn se jtejbu l-kwalità tal-ħajja n-nies anke li jgħixu fl-urban. Il-viżjoni tagħna mhux sempliċement hija li nibnu l-appartamenti jew nkella li nallokaw l-akkomodazzjoni soċjali, imma wkoll li naraw li jkun hemm ambjent aħjar, li jkun hemm ukoll ħajja soċjali aħjar u kwalità ta' ħajja aħjar lir residenti li jgħixu fihom ukoll. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Alex Muscat spjega li dawn il-proġetti qed isiru grazzi għall investiment barrani. L-ebda euro fuq dawn il-proġetti mhu ġej mit-taxpayer Malti. Allura dawn huma il-mod kif aħna nattiraw l-investiment internazzjonali dirett. U mbagħad dawk il-flus ninvestuhom lura fil-komunitajiet. Jiġifieri l-komunitajiet tagħna ħajbenefikaw minn spazji ħodor isbaħ fiż-żoni fejn jgħixu mingħajr ma iħallsu euro wieħed għal dawn l-investimenti. Dak huwa l-għaqal ta' dan il-gvern, nattiraw l-investiment u ninvestuh lura fin-nies.